Il-linja nazzjonali tal-ajru l-Air Malta se żżid Ajruplan Ieħor mal-flotta tagħha. Din id-deċiżjoni ittieħdet wara li rreġgħu nfetħu r-Rotot lejn Frankfurt u fil-futur qarib ser jiżdiedu numru ta' rotot ġodda, kif spjega l-Ministru għat-Turiżmu Konrad Mizzi. Inħassu koll ħtieġa li niftħu numru ta' rotot ġodda. Fil-ġimgħat li ġejjin se nkunu tinħabbru numru ta' rotot ġodda li se topera minnhom il-Kumpanija Nazzjonali tal-Ajru u għaldaqstant hemm il-bżonn li jkollha l-capacity biex ittir. U għaldaqstant iddeċidejna li ikoll Ajruplan ieħor, id-dis Ajruplan li huwa tat-tip ta' Airbus A320 li se jingħaqad mal-flotta tal-Air Malta. Dan qed isir bħala parti mir-istrutturar ta' din il-kumpanija li skont Mizzi għandha bżonn tissaħħaħ qabel jinstab sieħeb strateġiku. Fil-ġimgħat u x-xhur li ġejjin ser jittieħdu iżjed deċiżjonijiet sabiex l-Air Malta ssir kumpanija ekonomikament vijabbli. Ġifieri in addition mal-business class li qed nofruha bħalissa li ftit tissaħħaħ u l-ekonomi, l-Air Malta fix-xhur li ġejjin tkun f'pożizzjoni wkoll li tbieħ ukoll it-ticket only fare bħal low cost airlines. It-tielet element naħseb li huwa importanti wkoll huwa li dejjem intejbu il-proċessi tagħna u nħarsu lejn l-ispejjeż u nassiguraw li jkunu raġunevoli. Mizzi stqar li hemm qbil mal-ħaddiema dwar dawn il-bidliet bżonjużi biex tiġi salvagwardjata il-futur tal-kumpanija. Jidher li l-istaff u l-workforce u anke il-poplu Malti huwa lest għal din il-bidla. U għaldaqstant se nkunu qed nitkellmu mal-unions fuq dan bidliet u qed nibdew ukoll in-negozjati fuq il-collective agreements li hija ħaġa importanti ħafna. Il-kumpanija Air Malta ħarġet ukoll sejħa għal dawk li jixtiequ jattendu għal korsijiet ta' taħriġ ta' cabin crew, fejn dawk li jtemmu dan it-taħriġ b'suċċess ikunu eliġibbli li japplikaw għal postijiet vakanti li l-Air Malta toħroġ minn żmien għal żmien.